L-iskumdità fost il-Ministri ta' Roberta Bela qed tidher aktar evidenti aktar ma jgħaddu ġranet fil-kampanja elettorali. U issa kien imiss il-Ministru Mirjam Dalli li ħarbet totalment milli twieġeb dwar l-imġiba ta' Roberta Bela meta affaċċjat bil-proposta pożittiva tal-Maritime Fuel Hub, proposta pożittiva tal-Partit Nazzjonalista illi hija appoġġjata mill-Malta Maritime Forum. Għalfejn qed tieħdu imma pożizzjoni kontra xi ħaġa li hija anke appoġġjata mill-Malta Maritime Forum? Kif għedlek il-pjantana huwa ċar, il-pjantana huwa dak li ħabbarna l-ġimgħa li għaddiet. Net News staqsal Mirjam Dalli jekk ratx id-dokumenti li xejjera Bela waqt press conference fejn xeħet allegazzjonijiet dwar kontrabandist. Bil-Ministru tal-Enerġija taħrab totalment milli twieġeb dwar dan fejn ħareġ evidenti illi hi ma ratx dan il-famuż dokument. Inti id-dokumenti li xejjer il-birħa l-Prim Ministru rajtu? Jiena rajt id-dokumenti tagħna li għamilna li huwa pjan b'saħħtu. Mela ma rajtux id-dokumenti li xejjer il-Prim Ministru? Rajt il-preżentazzjoni li għamil il-Partit Nazzjonalista u nista' nqabbel bej proposti u viżjoni. Evidenti wkoll illi hi komplit taħrab milli tiddefendi l-allegazzjonijiet illi jagħmel Roberta Bela u l-fake news illi ħoloq il-Labor. Inti xa tweġibni fuq l-allegazzjonijiet li jagħmel Prim Ministru skom daqisek twieġeb fuqhom. Anzi jiena nkellmek fuq viżjoni ċara li ħabbarna bħala gvern. L-allegazzjoni qed ngħidlek jien. Ma jiena tinkellmek fuq il-viżjoni. Alex, kom ħafna twieġeb, grazzi ħafna Ministru. Xejn, jiena tinteressani l-viżjoni tagħna li dik hija viżjoni studjata s'issa min-naħa tal. Thank you, skom ħafna, grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Xejn Riolo għal Net News.